Lanqas laħqu għaddew 24 siegħa wara li tnejn ħallewh bil-qiegħda l-għada kellha ssir konferenza tal-aħbarijiet oħra biex din id-darba ma jħallux barra lid-Deputat Prim Ministru Chris Fearn. Konferenza għal-medja li fiha ma ħareġ xejn ġdid. Għajr għal fatt li l-Ministru tal-Finanzi ma kienx kapaċi jispjega għaliex il-Gvern ma raħħax il-kontijiet tad-dawla l-familji u l-anzjani stqar biss li n-nies se jmorru tajjeb ħafna b'dak li tħabbar iżda dwar il-kontijiet ma qal assolutament xejn. Fuq il-familji, jekk il-familji ħadux, min issa noqgħod ngħidlek kemm ħadu għax se tkun impressjonanti. U wara li Net News iżvela li lanqas il-kontijiet tan-negozji huma se jorħsu kollha kif prova jagħti x'jifhem il-Gvern, il-Ministru Scicluna issa tħarbat anke fix-xhur li fihom se jkun hemm roħs. 50% tal-kontijiet tul dawk it-tliet xhur tas-sajf Lulju Awwissu u Settembru illi skużawni, Ġunju, Lulju u Awwissu. Dan fil-fatt huwa żball għaliex id-dokument tal-Gvern juri biċ-ċar li r-roħs se jkun bejn Lulju u Settembru. Intant, waqt din il-konferenza tal-aħbarijiet, Chris Fearn spjega illi l-R factor jew ir-rata ta' trasmissjoni tal-coronavirus fostna għada taħt il-wieħed. M'għandniex dik it-tixrid għoli, l-R factor huwa ta' 0.6 illum. Din ir-rata ta' trasmissjoni hi marġinalment ogħla minn dik tal-ġimgħa li għaddiet.